Fl-aħħar sigħat feġġew 5 każijiet oħra ta' coronavirus f'pajjiżna biex it-total ta' persuni infettati f'Malta tela għal 134. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Xarbien Gawċi qalet li minn dawn il-5 każijiet 3 huma relatati ma' safar u 2 ittieħdu bit-trasmissjoni lokali. Il-każijiet ta' safar huma ta' Griega ta' 28 sena li tgħix Malta u kienet Ċipru, Malti ta' 60 sena li kien l-Ingilterra u Maltija ta' 60 sena li taħdem fil-qasam tas-saħħa u li wkoll kienet l-Ingilterra. Din tal-aħħar iddaħlet l-isptar minħabba kundizzjoni medika oħra, imma jiem wara bdiet bis-sintomi u sarilha test li riżulta fil-pożittiv. Każ li ġie trasmess lokalment huwa ta' Malti ta' 23 sena li huwa membru fil-familja ta' każ ieħor li kien diġà pożittiv u li wkoll ma kienx relatat ma' safar. Każ ieħor huwa ta' Maltija ta' 26 sena li bdiet bis-sintomi fl-20 ta' Marzu. Hija marret ix-xogħol u l-awtoritajiet tas-saħħa dejjin b'eżerċizzju biex jidentifikaw il-kollegi tagħha. Intant dwar l-anzjan ta' 61 sena li jinsab fit-taqsima tal-kura intensiva, il-Professur Gawċi qalet li għadu qed jiġi segwit mill-qrib fl-ITU imma qed iħossu aħjar. Forsi llum vera rajna 5 każijiet, però dix-xejra hija xi ħaġa li qegħdin issa nidrawha li jkollna sitwazzjonijiet u ġranet fejn ikollna ftit każijiet, ikollna iktar każijiet ġranet oħra, aħna nħarsu lejn il-firxa ta' każijiet li qed ikollna u anke dak in-numru ta' każijiet li bil-mod dejjem iktar tilgħin il fuq. Sa issa saru 4230 test u l-fatt li żdiedet il-kapaċità ta' testjar bil-ftuħ ta' 2 ċentri oħra, wieħed f'Pembroke u ieħor f'Għawdex, dan mistenni wassal biex jiġu mfittxija u jinstabu aktar każijiet. Qegħdin naħdmu bil-mezzi ta' containment li qegħdin nagħmlu biex kemm jista' jkun din is-sitwazzjoni il-graf tagħna n-numru ta' każijiet inżammuha kemm jista' jkun baxxa imma ħalli tieħu ftit iktar ħin, però hemmhekk nafu li aħna ikollna inqas firxa u anke s-sistemi tas-saħħa tagħna jkun jistgħu jaqblu mad-domanda li qed ikun hemm. Bħalissa hemm 14 persuna li qed jinżammu fit-taqsima tal-infezzjonijiet fl-isptar Mater Dei. 18 oħra qed jinżammu fi-sptar privat u anzjan li jinsab fit-taqsima tal-kura intensiva. Il-persuni l-oħra infettati bil-COVID-19 qegħdin f'iżolament id-dar tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.